Bernard Gregg determinat li jekk jitlef l-elezzjoni ma jitlefx is-siġġu ta' tmexxija tal-partit. Dan ikkonfermah waqt intervista li kellu mat-Times fejn kontinwament kien mistoqsi x'ser ikun qed jagħmel jekk jitlef l-elezzjoni. Hawnhekk Bernard Gregg attakka lil predeċessur tiegħu u reħħiela jbeżżel jekk ma jibqax hu fit-tmexxija il-partit jerġa' jispiċċa fl-istess diffikultajiet li kellu fi żmien Adrian Delija. Ma' minuta, mhux ikun x'ikun, mela, jekk tirbaħ, nafu se jiġri se tibqa' żgur, se tmur Kastilja xejjer in-nies u tieħu l-ġurament dik nafuha. Jekk titlef x'se tagħmel? Diġà qedlek, Iż-żarma. se nibqa' nagħti s-servizz tiegħi Tibqa' lill-pajjiżi. Se pożizzjoni. jiddependi n-nies x'iridu, jiddependi n-nazzjonalisti Ejja x'iridu. ngħidu, Jekk ma iridux illi dan il-partit jerġa' jmur għall-istat li kien fejn kien hemm diffikultajiet kbar jew nibqgħux mixin fuq l-istabilità li f'dawn is-sena u 5 xhur biss irnexxinna nakkwistaw fil-partit. Gregg reġa' konferma kif jekk jitlef l-elezzjoni mhux ser jitlaq is-siġġu ta' tmexxija mingħajr ġlieda. Taf li wara elezzjoni fl-istatut tagħna inti għandek bil-fors konferma. Ekku, Tajjeb? ġifieri inti Mela jiena li nista' nagħmel huwa noffri. Issa ma trid ikun hemm il-konferma. Mela alright, ftehim. Dak li qed Mela ngħidlek qalbi ma jien jafx min issa fil-istatut. nabbanduna lil dan il-partit. B'diskors sinonimu mal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil huwa spiċċa jgħid li jekk il-Partit Laburista jirbaħ l-elezzjoni ser ifalli il-pajjiż. Robert Abela ħajkisser u jkompli jkisser l-ekonomija. Iva. Diġà fallina, diġà falla lil uliedna. Robert Abela diġà falla lil poplu Malti. Bernard Gregg kien mistoqsi wkoll dwar il-costings u dwar liema mill-10 setturi li qed iwiegħed ser ikun qed jiġi stabbilit l-ewwel. Hawnhekk Bernard Gregg ma kienx jaf iwieġeb. 10 setturi ekonomiċi, biljun euro. Tajba ħafna, imma ma nafu xejn fuq kif kemm u meta. Daħ morru nivvotaw 5 tiem oħra. U m'għandniex idea għadna la kemm jiswew il-miżuri tiegħek, la meta se jibdew, la li ma settur se jibda l-ewwel, li ma se jkun l-ewwel wieħed, pereżempju. L-10 setturi ekonomiċi ġodda ma tagħmilx differenza milli ma tibda. L-importanti, ma tagħmilx ħani legal. Importanti li tgħidilna xi pjan għandek. Fl-intervista rekordjata s-sibt li għadda, Bernard Gregg kompla jtenni li l-costings ser joħorġu qabel l-elezzjoni. Costings li sa issa għadhom ma waslux jumejn il-bot mill-eluq tal-kampanja elettorali. Sinti semmejt li kemm se nkunu qegħdin noħolqu. Il-costings tagħna propju madwar dan. U għalhekk il-costings tagħna se noħorġuhom. Meta? Għax ħadd ieħor. Ġimgħa d-dieħla l-elezzjoni. L-elezzjoni hija bħallum ġimgħa. Din il-ġimgħa li bdiet illum se jkollok fidejk dalwaqt il-costings